Kienu xeni kważi bħal tal-films dawk li nqabdu mill-filmati li ġew pubblikati fuq il-medja soċjali fl-aħħar sigħat. B'uffiċjali tal-pulizija jissabtu mal-art wara li spiċċaw aggrediti minn grupp ta' persuni. Huma 5 l-persuni li ġew arrestati wara li aggredew żewġ pulizija waqt il-qadi ta' tmirijiethom fit-triq il-kbira San Giuseppe fil-Ħamrun. Dawk arrestati huma 4 irġiel u mara il-kol Maltin. Kollox beda l-ħabta ta' 8:30 ta' filgħaxija meta l-pulizija ħarġu ċitazzjoni għal karozza li kienet ipparkjata illegalment. F'dan il-punt tfaċċaw numru ta' persuni minn stabbiliment li bdew jargumentaw mal-pulizija. Dawn l-istess nies injoraw l-ordnijiet tal-pulizija u kkawżaw ġrieħi lill-uffiċjali. Il-pulizija min-naħa tagħhom kienu wkoll kostretti jużaw il-pepper spray u taser gun. Fil-post aktar tard waslu numru addizzjonali ta' pulizija u sitwazzjoni ġiet ikkontrollata. Il-persuni li ġew arrestati huma mara ta' 42 sena u żewġ tirġiel ta' 6 u 44 sena. Mill-investigazzjonijiet irriżultaw wkoll li kien hemm żewġ persuni oħra li telqu minn fuq il-post, żewġ tirġiel ta' 23 sena u 33 sena u li ġew identifikati minnu fih u arrestati mir-residenzi rispettivi tagħhom. Wara dak li seħħ kellu jsejjaħ ukoll tim mediku u ambulanza li ħadet liż-żewġ pulizija l-isptar Mater Dei għall-kura fejn wieħed minnhom ċertifikati li qed isofri ġrieħi gravi u l-ieħor kellu ġrieħi ħfief. Il-Maġistrat Abigail Chrétien ġiet informata b'dan il-każ filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Intant dan il-każ kien kundannat kemm mix-Shadow Minister għall-Intern Darin Karabot kif ukoll mill-Ministru Byron Camilleri għalkemm dan mhux l-ewwel każ tax-xorta tiegħu illi seħħ fl-aħħar xhur b'rapporti ta' ġlied f'diversi żoni tal-pajjiż, inkluż f'Għawdex.